Fl-okkażjoni ta' jum il-mara ġew ippremjati 15-il mara li eċċellaw fis-setturi rispettivi tagħhom u servew ta' ispirazzjoni għal ġenerazzjonijiet oħra. Fost ir-rebbieħa tal-unuri kien hemm ir-riċerkatriċi u direttriċi tal-Cancer Care Pathways fiċ-Ċentru Serent Nimamo, Dr. Danica Marmara, li rebħet il-People's Choice Award bil-vot tal-pubbliku. Dawn l-unuri nataw waqt it-tielet edizzjoni tal-attività mara li għalija kien hemm preżenti il-Prim Ministru Robert Abela flimkien ma' martu Dr. Lydia Abela. Fid-diskors tal-okkażjoni, Dr. Lydia Abela spjegat kif dan ir-rikonoxximent tat-talent tan-nisa huwa sinjal ċar li Malta se tkompli ssaħħaħ il-pożizzjoni tagħha bħala l-art tal-ugwaljanza. Hi għamlet referenza wkoll għal binta Georgia May li fl-età ta' 14-il sena biss diġà tara s-sens ta' kuraġġ, determinazzjoni u ħolm li m'għandhomx limiti. Dr. Abela semmet ukoll kif ftit tal-jiem ilu biss ingħata bidu għal riforma nazzjonali li ssaħħaħ il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja personali. Din il-ħidma se twassal għal bidliet li jassiguraw aktar ħin ta' kwalità għal familji u jitrattaw l-estensjoni tal-lif tal-maternità u tal-paternità fost l-oħrajn. Sadrintant fis-studju li sar mill-professuri Vincent Marmara u Carmen Sammut wera l-issem tan-nisa fil-kunsilli lokali irdoppja mill-1993 sal-2024. Fil-fatt fl-ewwel sena ta' twaqqif tal-kunsilli lokali kien hemm 13.5% membri femminili, filwaqt li wara l-elezzjonijiet tal-2024 kien hemm 28.2%. Dawn ir-riżultati tħabbru waqt konferenzi tal-aħbarijiet mis-segretarji parlamentari Alison Zerafacivelli u Rebecca Buttigieg fejn qalu li dan l-istudju u parti minn inizjattiva aktar wiesa li toħroġ mill-weda elettorali tal-manifest Malta flimkien.